fiskit, il-kelma tiegħek tkun id-daw, keċċidna fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-mulej waqaf miegħi, ħariġni il-barra fil-wisa u ħelisni għax li jħobbni. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq, narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom, mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dil-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejtin Karmela, Anthony u John Camilleri. Atina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li fil-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Min ħares il-liġi ikun qed jagħmel kotra ta' offerti. Min ħares il-kmandamenti jagħmel sakrifiċċju ta' sliem. Min ipatti l-ħniena għal ħniena ikun qed iressa offerta tal-qmugħ. U min jagħmel karità ikun qed joffri sakrifiċċju ta' tifħir. Joġob lil-mulej min iżomm il-bot mill-ħażen u ħallas dnubietu min jibqa' l-bot mill-inġustizzja. Tidirx quddiem il-mulej bidejk vojta, dan kollu għandu jsir minħabba il-kmandamenti. L-offerta tal-ġust tikkonsagra l-artal biż-żejt, bil-frieħa tagħha titla' quddiem l-għoli. Is-sakrifiċċju tal-ġust jilqgħu il-mulej u t-tifkira tiegħu ma tintesix. Għati ġieħ lill-mulej bidejk miftuħa u toffrix bitqanqiċ mill-bikri. Kull għotja tiegħek għatija bil-ferħ u għati lejxur tiegħek bil-qalb. Għati l-għoli skont ma taku, għal-kbira skont ma ssib fidejk, għax il-mulej irrot lura u ħalsek 7 darbiet aktar. Tippruvax ix-xaħmu għax ma jilqax dak li toffrilu, bisserraħx rasek fuq is-sakrifiċċju inġust, għax il-mulej u imħallef u ma jħaris l-luċuħ. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjarju ngħidu flimkien lil min jimxi fis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Iġimow ħbibi qudiemi li jagħmlu patt miegħi fis-sakrifiċċju, iħabbru smewwiet il-ġustizzja tiegħu għaliex Alla nnifsu jagħmel il-ħaq ngħidu flimkien. Isma' poplu tiegħi, għas-se nitkellem, Iżrael, għas-se nixħet kontrik. Jiena Alla tiegħek, ma nċafrekx għas-sakrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi ngħidu flimkien. Għati l-Alla sakrifiċċju ta' ratti l-ħajr u rott lill-għoli l-wedid tiegħek. Min irod lis-sakrifiċċju ta' ratti l-ħajr dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa
nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ngħidu flimkien. Nqumu bil-wifqa. Infaħrek missir sit is-sema u l-ard, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien qabeż Pietru qal lil Ġesu, tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. U qallu Ġesu, tassew ngħidilkom li fost daw kollha li minħabba fija u l-Evanġelju iħallu lil darhom jew lil ħuthom jew lil ommhom jew lil missierhom jew lil uliedhom jew lil liqi tagħhom m'hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċevix għal 100 darba iktar djar, aħwa, sobien u bniet u ommijiet u l-għeliqi flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna li huma tal-ewwel qatt jiġu l-aħħar u tal-aħħar qatt jiġu l-ewwel. Din hi l-kelma tal-mulej. Namlu sib qasir fuq il-Vanġelu. Mela il-predikazzjoni tiegħu Ġesu spiss kien isemmi il-ħajja ta' dejjem. Din marbuta ma' żmien li ġej. Jiġifieri wara din il-ħajja aħna l-insara għandna t-tama iva li morru ngawdu lil Alla. Issa din is-silta hija eżempju fost ħafna oħrajn. U b'dan il-kliem Ġesu jrid jurina li l-ħajja ma tintemx hawnhekk għaw min jgħidlek u iva id-diverti, kull, ix-xala u għamil dak kollu li jogħġbok wara m'hemm xejn. Imma l-fatti mhux hekk. Il-fatti huma kontrarji. Wara din il-ħajja sejra tibda il-vera ħajja għax hawnhekk bit-tadmuh. Imma hemmhekk ferħ li aħna qegħdin ma' Alla. Allura f'dak li nagħmlu jew ma nagħmlux, inkunu qegħdin ninvestu jew nonqsu li ninvestu dan ir-rigal kbir li l-mulej wiegħed lill-maħbubin tiegħu. U allura hekk qiegħed iwieħed Ġesu proprju llu f'din is-silta lil Pietru, illi Pietru donnu rid jesprimi ma' Ġesu il-preokkupazzjonijiet li kellu f'qalbu. Issa fil-fatt li hu kien ħalla kollox, ħalla l-familja, ħalla l-ħbieb, ħalla kollox u mar wara Ġesu. Għax Ġesu qallu ejja warajja. U dak ma għax iġiblu għax u għax, ħalla kollox u mar wara Ġesu. U allura dan il-premju eżis iżda donni u llum irridu innissuh anke lil xulxin. Dan huwa l-premju li tina l-mulej Ġesu. U jalla nisimgħu dik is-sentenza tant sabiħa li jmur jgħid brava jew bravu serf tajjeb u fidil. Talli kont fidil fil-ftit ser inqedek fil-wisq, ejja miegħi issa gawdi il-ġenna. Eżiż dan huwa ċekk li batinna l-mulej. Imma fid-dinja ma jissarrafx. Jissarraf biss meta nidru quddiemu. Allura importanti nħabirku biex nagħmlu l-emejjel tajba dak li wedna Ġesu u dak li jrid minna Ġesu. U iva jekk Alla jrid minna le, Alla jrid il-kulħadd isalva, imma jrid nagħmel parti tiegħi jien. Kulħadd il-parti tiegħu. U l-mulej lest li jenna, il-mulej lest li jkun magħna u ma l-ewwel aħ u ma l-ewwel għajma jew forsi nibdew notru il-mulej jkun pront biex jitellana. Għax Alla tagħna irrid li aħna fid-dinja mhux inkunu mdejqa imma nkunu ferħana
U jekk għandna lilu, għandna l-ferħ. K'mannix lilu, ikonna id-dwejjaq u l-preokkupazzjonijiet bil-wieqfa. Alla tan u Alla fidilu ġenerus li jpatti għal kien sakrifiċċju magħmul b'imħabba, b'fidi kbira għalhekk nitolbuh ngħidulu. Mulej kebbes fina in-nar ta' imħabtek. Mulej kebbes fina. Għal ġenituri sabiex jifirħu meta inti ssejjaħ lil xi wieħed jew xi waħda minn uliedhom għal ħajja konsagrata lilek u lill-aħwa fil-Knisja nitolbu. Mulej kebbes fina in-nar ta' imħabtek. Għal dawk li għandhom fidejhom l-ekonomija tal-pajjiżi sabiex l-egoizmu ma jsirx ir-regola li tmexxi r-rapporti ekonomiċi lejn il-pajjiż jew lejn ieħor nitolbu. Mulej kebbes fina għas-saċerdoti u għall-persuni konsagrati fi kriżi sabiex jiftakru li fil-mixja tagħhom wara Kristu għal qaddi taħuthom isibu ħafna aktar mill ħallew warajja nitolbu. Għalina impenjati fl-imħabba sabiex ngħixu bit-tama tal-mulej li għandu jerġa' jiġi fil-glorja nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba tagħna. O Alla li fibnek Ġesu Sidna inti turina t-triq li twassalna l-għandek. Għatina nitolbuk li nkomplu mixja ferħana warajk sa ma naslu biex nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek fis-sema fejn inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li uniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżunieti, ridnu f'tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. O Alla inti tagħtina l-ġid li tal-art sabiex minnu inġibulek l-offerti tagħna u inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtija għas-servizz tiegħek. Fil-ħina tiegħek għamel li bħalma daw l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid sabiex niksbu il-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżugħ ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien raddulek ħajr bi Kristu Sidna. Fih inti jogħġbok kollox jiġġedded u lilna wkoll tajtna li nieħdu semm mill-milja tiegħu għax għad li kellu natura ta' Alla xejjel lilu nnifsu u b'demmu li xeret fuq is-salib għaqad fis-sliem il-ħlejja kollha.
Għalhekk inti ollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod tar-rida tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda. Qaddis tal-eżerċiti smewit u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Sanna fl-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta xu l-mulej. Kull irkopa temil, kull il-sin jistqal, Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qadija tiegħek Karmela, Anthony u John Camilleri li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzu Malla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو وفي كريستو jingħata lilek Alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. خبزنا دا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بخل ما نغفر للمنوها تيالينا لا تدخلنيش في التجريب ازد أهلسنا من الدني أهلسنا طلبك مولاي من كل دني أتينا في التيبة والهنينة تيك الباتش في زميننا باش نكون خيلسة دايم من الذنوب ومخارسة من كل انكبيت احنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Istħoqli xi tħol ta' tissaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Cristo
Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ngħidu t-talba ta' San Bernard. Ftakar ja li żjed ħanina, Om Verġni Marija, li qatt ma nstema' li xi ħadd tintefa' taħt il-ħarsin tiegħek, talbek il-għajnuna jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imqanqal minn dan għal-ħsieb għal għandek niġri, ja Verġni Om tiegħi, għandek niġi qudiemek noqgħod midneb u niedem, ja Om li bentalla magħmul bniedem, la tistmerx it-talb tiegħi iżda jismani u weġibni ammen. Nitolbu. Tmajtna mulej bl-ikel li salvana, is-sagrament li bih fil-ħnina tiegħek tajjixna fuq dill-art, fit-tiba tiegħek kamil li permess tiegħu ikonna sem fil-ħajja tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-Om tagħna Marija, u kemm idoqlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna, bit-tama li taħalbna jatik l-akbar ġid. Intlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, intlom ta' min ħalqek bikmim li kull żmien. Morru fil-paċi ta' Kristu.